Raġel li magħruf sew mal-pulizija ġie arrestat waqt rejd li sar mill-pulizija f'garaxx ħal-Qormi. Kien għal-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar meta l-pulizija mill-iskwadra ta' kontra droga wettqet rejd f'garaxx fi triq il-Mejjila f'ħal-Qormi. Kienu ġimgħat osservazzjonijiet u investigazzjonijiet mill-pulizija dwar suspett ta' traffikar ta' droga li l-pulizija arrestat lil Ronald Baldacchino ta' 38 sena li diġà tħabbat wiċċu ma' akkużi ta' traffikar ta' droga. Mill-garaxx li fuq hemm waħla 4 kameras tas-sigurtà, il-pulizija bdiet toħroġ bosta affarijiet personali tas-suspettat li der jikkopera mal-pulizija. Il-pulizija għamlet it-tfittxijiet tagħha wkoll fil-karozza Fiat Punto ta' kulur aħdar li allegatament isuq is-suspettat. Din ma kienx l-ewwel darba li l-pulizija tefet ħarsita fuq dan il-garaxx. Is-sena li għaddiet il-pulizija kienet diġà għamlet rejd ieħor fl-istess proprjetà u arrestat lil Baldacchino fost 10 persuni oħra. Fil-qorti kien ħareġ li l-garaxx inbidel f'bejta ta' droga u kien jintuża biex tinxtara jew tittieħed droga. Baldacchino li jingħad li għandu problema ta' droga kien ġie akkużat bi traffikar ta' droga kokaina u eroina u li kellu fil-pussess tiegħu arma tan-nar. F'każ separat, Baldacchino kien ġie mixli wkoll li ħataf weġġa' persuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.